F'Settembru 2010 il-prezzijiet kienu għolew b'1.8%, imma f'Settembru ta' din is-sena il-prezzijiet għolew b'2.8%. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jikkonferma li għall-istess prodotti u servizzi essenzjali li kienu jixtru sena ilu, il-konsumaturi issa qed joħorġu aktar flus mill-but. Fi spazju ta' sena, il-prezz tal-ikel żdied b'1.5% u l-prezz tax-xorb żdied b'3.4%. L-ogħla żieda kienet fil-prezz tal-ħwejjeġ 6.7% u l-prezzijiet tad-djar li f'sena żdiedu b'6%. L-NSO jgħid li s-servizz ta' trasport ogħla fil-prezz bi 3.5% filwaqt li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma komplew jolew bi 2.1%. Olew ukoll il-prezzijiet għas-servizz tas-saħħa u għall-attivitajiet ta' rikreazzjoni u kultura. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-unika prodott li raħas fil-prezz meta kkumparat ma' sena ilu kien l-apparat li jintuża fid-dar.